Nilqawkom mal-teleparti tal-programm il-lum qed niltaqgħu ma' tliet kandidati li qed jikkontestaw għal kariga tal-partit ta' kap tal-Partit Nazzjonista mhux se niltaqgħu mal-Avukat Adrian Derija peress li l jew ġiġa minnieh qabel waqafna għal tajjel tas-sajf. Fl-istudju mija jista' nilqal il Chris Said, l-uniku kandidat mill-erba li għandu siġġu fil-Parlament. Grazzi Dr. Said li qajt lilek tal-istadina. Ħalli qabel nibdew il-mistoqsijiet naraw profil qasir li ħejja Mario Mikallef dwar dwar minwa Said. L-avukat Chris Said għandu seba u sena. L-involvimenti u fil-politika jihdu fil-livelli differenti, għal kwazi għaxar snin kien sint kutan nadur. Fil-2008 ġie fil-parlamentu ħatar segretarju parlamentari. Għal xarejn il-rezenja għara li l-polizija intalbu sabiex jihdu passi kriminali kontriħ fuq xie daf kawza privata għabel daħal fil-parlament. U għamakiex instabħati tal akkużi kontriħ, Reġan ħatar segretarju parlamentari u ma' responsabilitajiet tal dialogu publiku jenata u il kunsilli Lokali, laffari l laffarit tal-konsumatur u l-kompetizzjoni. Fl-axar parti tal-istess legislatura ġi promossa l-Ministru għal-ġustizja u l-politika soċjali. Wara il-telfa elettorali tal-2013, Chris Said ġi elett mill-ezekuttiv tal-partit bħala segretarju ġenerali tal-partit nazjonalista u okkupa din il-kariga għal-sentejn. Il-kap tal-partit, Simon Buzuttil, talbu biex ma jibqax segretarju ġenerali u jiffoka l-ħidmatiju bħala xedow minister għal-għawdex. Bittema fl-imkien biex nirbħu, Dr. Said et jikkontesta l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazjonalista. Fit-tendija tal-kampanja għalli f'dan il-moment, il-partit ma jaffordjax meċċej li għatri tisib sa' iżda izda meċċej b'esperienza li għafsew l-partitu l-innis. Dr. Said, nifem perfettament li jenti tuża l-esperienza tijak fi strutturi tal-partit bħala pedina strategika f'din it izda iżda mux kollox għartużar. Kellek u koll id-dizappunti tijak fil-karigi li kellek. فال كل كارير راه كل حتى كل المومنتس بيخ المومنتي تي فين يكونوا ساتيسفازيون كبير والمومنتيو كل فين نكونوا مومنتي دي فيتشلي ومومنت فين النتائج ما يكونوش داك اللي أو، برو وداك اللي عملك داك اللي تكون الفات اللي انت تكون اديت من اكسبيريونس ديفرينتي veramente mentisch des hap fo des appontes yak mentisch tes ha fein start mo dakh بلا دو اتنسمي لاسبيرينزا تي اي في ديفيرسي واسماين كونط في البارتي نات Għal-dawn l-axħar 30-33 sena, kull-ġurnata, kull-ġurnata f'dawn l-axħar 30 sena, kont involut fil-politika. Il-bicċa l-kbira ta' dawn l-30 sena kienu momenti ta' soddisfazzjon. Kontem għabel l-87, da' xejn ta' zazuħ, naħdem biex f'pajizna jkollna l liberta il-ġustizja u x-xol, biex jikolna d-demokrazija f'pajizna, xaħġa l-ir-nexxilna f'l-87, kontem min bat fil-disajnijiet, fil żazax fil-Komitat sezzjonali, fil-Konsil Lokali, nati eżempju Reno, jina kont ta' lokalita' li għal-tlet elezzjonijiet konsekuttivi minnkeja li l-partit kien etinaqqas fil-lokalita' kollha f'Malta għawdex. Fil-lokalità tiegħi fin-nadur konna qed inżidu b'5-6-mija minn elezzjoni għall-oħra. Veru ma ħallih ħafna dejin ukoll hemmhekk. Assolutament mhux veru, dik hija ħrafa tal-Partit Laburista. Dikija ħrafa tal-Partit Laburista, jiena fil-nadur ħallejt proġetti, inizjattivi, ħallejt in-nies. ma hemm il-ħuldej le ma kien hemm xdej, anzi kien hemm sitwazzjoni fejn fil-lokalità tan-nadur kienet il-lokalità. L-irnexxiela tieħu l-akbar fondi tal-

Segretarju ġenerali tal-partiti. Il-responsabilta ta' t ta' kapta partiti jgħja iktar orientata jgħja l-pajis kollu mill-lidin lokalita' zaħira. La' dubju ta' xejn, pero però l-esperienza tiegħi fil-politika lokali għal l-mitna ħafnaffarijiet, u ma' tal-limġi dawk l-affarijiet, l-esperienza tiegħi fil-politika lokali għal l-mitni l-riti nkun ripin nis, l-riti il-polz ta' kull familja. Dak li tal-limp mel-politika lokali. Ma kendik dal-polżon nu fawdex, għanisimaw xkiz għal minn buzotti, għal-sajmin buzotti, meta ħazzeg biex t-foka fuq għawdex. F’tit jemilu, kellna r-rezultat tal-elezzjoniet tal kunsilli Lokali li għalina fawdex ma kienx tajjeb ta' skem xtaqniħ. r li kien kontra il-xejra f-Malta fejna minna bħala partit. Avvanzi gbar. Matul laħariem jina smajt minant bostanis li jħossu li l-Partit mandux bizzejiet prezenza fawdex. Jina ħatt dan il-messagġ u l-estni hu kull-deċizjoni meħtieġa sabġi l-Partit Nazjonalista jirġa jissaxħa fawdex. Għaldaqstant illum qed inħabbar t tlabt lis-Segretarju Ġenerali Chris Said iħalli il kariga tiegħu ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit sabiex jifoka esklusivament fuq Għawdex. Bħala deputat elett minn Għawdex u bħala Shadow Minister tal-Oppożizzjoni għal Għawdex. L-inkarigu li qed nagħti l kris huwa ċar. Jina rrit li għawdex jirġaj sir fortizza. Dr. Sajt, s-sentejn bis warri fukaj fu għawdex il-Parti Nazjonista spicċa biex għalle darba mill-indipendenza l fil-maġġaranza għawdex. Renu, jina lejali l-endak li jitlobni għamli l partit Jina ħdimt fil partit fil-diversi saffi fejn ġejt mitlubnaħ. Għandiġ dubju? Meta konċet? tini ċans nirrispondi naf illi lejber mux li li rrit kap għax ħjara fija għadma ibsa ħafna. Tini tini ċans nirrispondi, tini ċans nirrispondi. Mela, fuq għawdex, jina ġejt mitlu biex immur naħdem fawdex u ren. Sat leċċur għabell elezzjoni, servejs publiċi, servejs xientifiċi publiċi, kienu juru li l-partijt nazjonalistandu sitta, seba fil-mija vantaċ fawdex fuq l partit fu laburista. Pero l partit Laburista fl-ħar -la xur użal poterti jow blaktar moti illegali, indiskriminat, goff fil-pajis kollu, imma fawdex b-mod partikolari, 1200 job mal-gvern, jew ma kontratturi li għatu servizz li l-gvern, fawdex bis. Transfers bla transfers mux vendikativi kif għet jamel man nazjonalisti jissa, transfers man nistijaw li jmorru fejn iridu jaħdmu anke jek menx bżonnum, promozzjoni jid bla doċu, għet din il-risposta rejna, ma importax, ma importax. ma importax, ma jimportax, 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 Jek kikum ma kienx għamil hidma tijaj. Jina t-sorprendini f-tijta, xinti għedtajt jisma, kienem servejs li għahna ma nafwom, xinti għedtajt jisma. Kienu publikati fil-gazzetti lokali. okka Kienu t-kellim f-jom l-lum. Pero, jem statistika, s-sajna, li statistika mux jinn uħroġ, jħurġ l nessu jek jgħazina Li fi x-xart għal-elezzjoni, l-impegji mal-għvern.

jenna natik lista għax għamilta ta' 1200 impik jew direttament mal gvern jew biex ma' jidrux mal gvern ma' kontratturi li għetjatu servizz l-gvern per esempio l-Gozo Channel 160 għaddim mal l-Gozo Channel ma' jidrux fuq il-kodba tal il l-Gozo Channel imma ma' kumpanija wahda bis ta' l-gvern ta' E ma l-kontratturi... Ni kien il-fatturi? Mo xovja, u emrit jahdem il-partit nazjonalista u jek jeninkun kap, sen ir għal għaldin kif il-power of incumbency, kif il-poter ma jintużax b'dan il-mot illegali. Di u għallura għandi strategija rejn u koll. Li jena sen kun, dġaħabbartu, diskutejt ma, ma membri tal partit fil-laqat li għetnamel. Imma strategija ċara, ta' kif elezzjoni oħra.

l prattika tajba li daħħal għal 25 sena jieġi firi. Li meta titħabbar l-elezzjoni jieġi frizat kollox. Darba saret. Dejjem saret. Dejjem. U li segwi. Għaddi Saret mit-92 sal-2013. Zbalja trenu jek għettejt li darba saret, mur iċċekja l-fatti għax saret, inkluz Mil-Gvern talfred Sant, tiċħadli li ħarġu inklus permessi, inklug dwejra l Dejjem inżammet. gvern ta' Alfred fil-1998 fil elezzjoni tal-1998. Aħna ħsibna li din il-prattika tajba li fil pajis kienet indrat, se tinżamm mill-Gvern laburista. il gvern Laburista fit-tnejn ta' Mejju ladha. Ħareġ ċirkulari, jiena kienet ċirkulari li kienet foto u data biskalla differenti, mitċirkular l dejjem ħarġu għabel kula lezzjoni. Imma għamil totalment bil-maqlub ta' dik iċirkulari. Wallura, se naħdem bħala kap tal partit biex il-power of incumbency u se nitfar responsabilta u jiridu jkunu kamtibil. Il-permanent secretaries, il-diretturi li jkunu autorizzaw u wiffirmaw dawn l-illegalitajiet, dawn l abuzi dawn il-ħnizrijiet, Iva, se jkunu accountable per mesta din l-strategija li se nkun għetin naddotta. Bħala ministru, x'kienu il-reformi l-imbuttajt? Jidhe li reforma tal-qorti minnke kien ħadu zida l-ġudikanti ma tanx rajda rizultati. Kellek il-reforma tal-gwardja lokali, kont intervistajt dek xidar pifu, għat ma tanx rajda suċessi fija, kellek il-liġi tal-koabitazzjoni għadat karkar, għat ma saħieċ il-reforma. Għara kollu xtida li t-kollu saħħa li xejn. il żmien li jina għamil segretarju Parlamentarju u ministru, kien żmien li fiħ għamilt daħkollu l-istajt fil-leġizlatura diffiċli ħafna il leġizlatura 2008-2013, kull ħatjaf li kienet leġizlatura diffiċ li għal diversi raġunijiet. Fostom li fil-pajis kellna, il-pajis kienet ħabbat ma' krizi ekonomika u finanzjarja dinjija, imma l-gvern il-pajis għaddej b-mod b direzzjoni ċara u merreqniex bħal-mer u pajizi johra. Pero, xamiltijen, ji kont responsabli mil-kunsilli lokali. Saqsi il-sint kilaburisti fil konsilli lokali. Saqsi l kunsulli mux l-tal-partit nazjonalista, l ki Laburisti, xamiltijen għal-Kunsilli Lokali, xamiltijen fil-Konsultazzjoni Publika, kont l Segretarju Parlamentari responsabli mid dialogu Soċiali. Waqqaf il-Musek li għada taħti suċċess, saħħaħt l-MCSD, saqsil l-Msihba Soċiali u l-NGOs kif ħdimt maħħom jien ma daw kil dawk il-ħamesni kont responsabli mil-kompetizjoni mil u l-affarijiet tal-konsumatur. L-autorita ġeja the... li għamil ma ħadisu Kont responsabli mil-kompetizjoni u l-konsumatur. Waqqaft l-autorita għal-kompetizjoni u l-konsumatur. Għada għem, psaħkita, għaddeja, mux kif nishtiqjien. Mux maħtuf Mux kif nishtiqjien. Għaxar rapporti mux il kif pero l-em il-bazi legali kif taħdem din l-autorita. Il-kwistjoni il tal, tal kont ministru tal-politika Soċjali u tal-ġustizja, fil-qasam tal-ġustizja, apparti li għamilt ftejim mal-ġudikatura li etjint, etjint illu, ma -xinti l frotti jow għet jintlaħa illu maċinti meta ta' ftejim, meta ta' għamel ftejim biex per eżempju. Law li jintużaw waran sinar biex il-ġudikanti jahdmu il kol waran uf-sinar, biex il-kawzi kolla jkunu bil-ħin u mux il-nis kolla jmorru fil-disa. Dak u għaftejn, l amil il-lum il-ġudikanti kolla ma' ma' madak mux fil-kriminal fil-ċivil, biex kollo xikun bil-ħin. Issa fil-qasam tal-ġustizja tal jin gbur u kol blieġijiet li għaddejtijem il-parlament. Il-Freedom of Information ektreno. Inti bħala ġurnalist, taf li dik il liġi intuża tajjeb hija quodda kif iżżomm il-Gvern Accountable. Sfortunatament dal-gvern mux għet dik il-liġi tajjeb u qed jara kif id-dur maħħa. Imma l-Freedom of Information Act jiena għaddejta mil-Parlament. Il-Public Administration Act. Li, rog, li ass, assolutament, nassigurak li memx toqob, ja liġi għaddejjem kif tħaddima u nispera li kunem li min jitċalinġa l-gvern, inklus intom il-ġurnalisti li għandkom lodda kif tiċalinġaw l-gvern, meta ma jatix l-informazzjoni li tiġi mitluba. Sfortunatament mhux dejjem ikun hemm min jiċċallinġja meta tiġi le bħala risposta. Il-liġi ta' tik l-opportunità kif tiċċallinġja ille fl-istrutturi li twaffqu permess ta' dik il-liġi. Il-Public Administration Act, l-Embryo Protection de... Act, liġi importanti li għaddejt jien milla sa' fil-Parlament, liġi. Il-liġi il-li servietna tajjeb fl ħarsni que li qbilna b unanimu fil-parlament fuqa, ma qbilniġ b-mod unanimu billi għamilna bħal maħmel dal-gvern jieġi bliġu jgħidlek: għada rridu nid-diskutuwa. Ek għet jgħamil dal-gvern fuq iċxu sensitiv l, l, l Infakre din min xeħin. L-embryo protection ek, tant kienet liġi importanti, li għamilt konsultazzjoni, anke mal l-oppozizjoni ta' dak izmien. Numru gbir tal-aqat mal l-oppozizjoni biex naslu 15 min qabel morna l-parlament, għara dal-gvern. Ipoġġi liġi fil-Parlament u jgħidlek tlettijiet oħra se diskussa u tritti nalaq sa dak iżmien mingħajr konsultazzjoni mal-oppożizzjoni, il-politika f'pajjiżna il-liġijiet f'pajjiżna m'għandhomx jgħaddu b'dan il-mod. Ren, infakrek ukoll: infakrek ukoll imma ħallit liġi fuq l-embryo protection Act: jekk hemm bżonn biex il-liġi tkun aħjar, jien lest niddiskutihom basta ma jmissux ma l principju li għanna nħarsu l-ħajja mil-bidu salaħħar. U jekna għidak il-li kunem emendi biex il-kopi homoseswali kollum xid dritta jivjie? l-emendi uddim il-partijt, uddim l-oppozizjoni, niddiskutuħum u nieħdu l-pozizjoni ta' fuqom. Anke fuq emendi ta' dan il-tip, jimman si ebda ġezzjoni li jekki konna opinjoni jitt-differenti fil-partijt, naħti frivol. però pero fuq il-izmin li ministru segretarju parlamentari. F'daq Siren li ma hawn l lebda Ministru jew Segretarju Parlamentari fl-aħħar snin fil-politika li rreżenja min jeddu. Ir-reżenja. Ir-reżenja. il profil Ir-rezenjajt min jeddi meta kien liċken allegazzjoni fuqi. Ke ma kellex taqsam xejn ma xogħol tiegħi bħala segretarju parlamentari jew ministru u ma jiddispjaċini xejn li ħadd id minn mill-ewwel wara l-ewwel f'żewġ minuti wara li kont naf li se jkun akkużi fil-konfront tiegħi, warrabt minkejja li kelli l paril tal-Prim Ministru biex ma warrabx. Normalment il-Prim Ministru li jitlob lil xi biex iwarrab u anke jkun hemm min xorta ma jaċċettax. Prof tal-kas, u wekka dikan tkun il-riga fil-politika. Nammira l-dide, il-grup parlamentari, il-xraħseg biex t-kontesta d-elezzjoni, l wieħed fil-verita. Diftakar meta nħatru il-kellim għata l-partnaċjonista minn għara l-elezzjoni, Simon bużottil, ġustament, għal-fisma ma jina t-ifantaċ il-ħat, u għal-għak uħat t-ħanar kellim bħuħat fil-istess livell forsi forsi et ma għandek appoċċ fil grupp parlamentari għal kandidaturi jak apocħ fil grupp parlamentari jien għandi fil qatt li nagħmel inħoss li għandi appoġġ qawwi fil grupp parlamentari għandi apocħ qawwi fost il konsulira lokali u s-sintki tal partit nazzjonalista għandi apocħ qawwi fost il membri tal konsil ġenerali u issa inħossu inħoss koll et jikber l-appoċċ fost it tesserati dan et jasal għax jien ktib miftuħ omren Il-ħajja pubblika Ija ktib miftuħ, għax jien sa minn ta' 13 il-sena, kont fil-politika, kull ġurnata fil-politika, u għallura dak li għamilt, innista l-partijt li juman voluti fil-partijt li jimmilitaw fil-partijt nazjonalista, jafuħ, fuħ. Mem moħbi, memxejn li jistow jajdu jisman madan għandu xaħġa li ma għafu assolutament xejn, għax kull ġurnata kont maħħom, kull deċizjoni li ħattu, kienem deċizjoni li forsi stajt ħattu maħjar, għax mimma jizbaljax, min ma jagħmel xejn. Dik għandha tkun l-attitudni, togħġobni din l-attitudni. ma toġobni l-attitudni, ma nafx inti ddefendejta ta' Jason ta' zoppar din lejt isma' m'hemm xejn fi fija. Ġiet għandek rapport tal-awditur li Jason ejja ma nkunx pikkenċus. Jason, Jason zoppardi l-ewwel ħaġa huwa fil-mira tal-Partit Laburista minħabba x-xogħol u l-mod kif jitkellem moċċar fuq ċertu issues inkluż il-korruzzjoni. Għaliex issa drajnija Kull min jattakka l-korruzzjoni jieġi fil-mira tal-Partit Laburista u jipprova jkissru u jeliminaħ. Jason għazzoppardi, maħux kellim għal-aburisti, xaħat għed-defendi Jason uh. fuq il-rapport tal auditor ma kellu lebda problema, għanzi kienu stess li talab li jmur għoddim il-Public Accounts Committee biex jieġi diskuss fil-dettal u li jwieġeb għoddim il-Public Accounts Committee kull mistoqsija li sirm il public Accounts Committee. il-rapport... rapporti, etniftakar kienem u koll rapport tal auditor fuq l-operattija, la lokali u kritiku. Il-rapport provajt Nirrispetta il-rapport tal-auditur, nirrispetta dak li xxol tal-auditur, li xollu u li jara illi li l-operat u l-fluss publiċi jiġu użati tajjeb. Fil-kastijaj tal-Konsilli Lokali, il-rapport tal-auditur ta kien għetji kritikani. Għaliex jien?

55% minnum marru għant kun sili b laburista. Irrelevanti. relevanti Il-45% e marru għant kun sili b-maġoranza na nazjonalista. Ara xe tijġri l-lum tahti... Il-relevanti jefej marru. Il-relevanti. Jekkellek bħġi tuqbistu. Għalija, mħus li għalta jirgħad. Man għabist xil bħġi tħandek għetti kwota ħazin, ren. Għetti kwota ħazin. Man għax kieti kritika għetta għaw Per eżempju, għajnuna biex jisiru attivitajiet kulturali il-bord tal-azla isma aħna naħtu l-20. U b'interventija, flok 20, dawk l-20 xorta ħadu, b'interventija, xkien sir zbal, per reżempju għax fxar partikolari kienu se jeliminaw l-attivitajiet, jena taw sit lokalitajiet uħra. Ma ovvijament il-flussi d-dġu minn ximkien. Bil-budget li kellna. Għat ma konna fi zmin diffiċli s-sigurak li l-Ministeru tal-Finanza ma kienx sejħallina non fuq iżjat mill-li kellna. Eħsan dekka koll akkuza li jinti għu id-distija għamlu hacking, l-independent. Dina dinija akkuza illi saret il-biraħ fl-opinjoni tijaj jgħakkuza puerili, Zgur li ma nagħtix każ l-online pols, kulħadd jaf l-online polls kif isiru. Um, Jiena nagħti każ dak li jgħidu li nis nies meta niltaqa' 11 1.1, jien qed fuq il-laqat u finalment is-survey se jkun meta ssir l-elezzjoni fit-2 ta' Settembru u fis-16 ta' Settembru. Jekk xi xa kien da as innis li nista' nassigurak la kont jien. Imma lanqas in-nies li huma fit-tim li qed jaħdmu li għaliex li saret اتشكيت وتكلم مع كل شخص منهم ولورا اللوم نستنا السيغورة اللي كن خط متيم اللي كن اتيه دم لي في البدو قالوا هاكينج إن بود دوروه قالوا بوت أجين بوت في السر ليش خط كليك يا نومرو تا درابي ما يفسرش هاكينج إما إيوان يطلوش فاكاشينا ليا أونلاين سيرفي يبقى online survey. Kem kellnu no online surveys għabell elezzjoni il-li bitċa kienu jgħatu rebħa kbira għan il nazjonalista. Għalla ħar istajna kas dawk l-online surveys. Fil-verita, jem surveys scientifici li jisiru kif suppost li jgħatuk indikazzjoni li lan asuma kif ta' finti. Vangelu? Il-Vangelu jkun il-rizultat ta' 2 ta' settembru u ta' 16 ta' settembru. Għandek An survey xientifiku personali? Le, لا السيرفي سينتيفيك او داك اتنا مليان ما تنلتقى كيف أتلك ما كل دلاغات ما كل تسرا هي فاصله دكتور سعيد عندي فيت مستقصيه خفيف ونستنى على ريسبوست خفيف هذه شازيت السيلنسي وما نسينش كلمه واحده في الديبات تو دوال ديجيتال ترانزيشن داس دوال في ديجيتال ترانزيشن داس سينا البوزيشن تي اي عملتها عملتها تشارا وفوتايت فافور فافور ديك اللي, عملتا عملتا ففور ففور اللي ما كونش نابل ma l-emendi li saru fejn eliminaw mill-liġi. Ma t-kellimx, għalli kont għaddej bil-numru ta' kellima kien ristret, kien hemm bizzew seduti il-numru ta' kellima kien ristret, kien hemm numru ta' kellima li r-ridu jitkellmu, jina kont għaddej u koll bil-kampanja. Kont għadni nibda fl-ewel ġranet tal-kampanja l kap u għallura dik kienet il-raġuni principali. Franco De Bono li għadu bib tal-partnerċi Jina ma niddiskuti Individuali. Ma, politica, Ni, persuna, -persuna, pa, a, a -persuna, -persuna bebtiw, lura, jien individuali, niddej għalix il-persuna għara l-persuna, għappart il-persuna għara l-persuna mill familja għal bibtiju, mill jien, jinn mu iċħeti kulli t-diskuti persuna individuali, però id-diskuti l-prinċipju. Il-bibt tal-Partit nazjonalista jikum miftuħ beraħ għal kull minu ġenwin, tarida tajba, ipoġġi l-interess tal-partitu tal-pajis għabell l-interess tiju. Lest l-emu le mis-sugġestivi u ma kriterji ċarissimi li wieħed irid isegwi, lest isegwi id-direzzjoni tal-partit u lest jaħdem ftim. U minn żbalja wkoll irid juri jew fuq perjodu ta' żmien li jiddispjaċik minn dak li jagħmel u ipatti wkoll għalli iżball li jagħmel. Jekk xi ħadd jittikkja dawk il-boxis kollha, il-bib tal-partit miftuħ is nħalli fidejn l-intelligenza ta' tal-espettaturi biex jiddeċidu huma u mhux niddiskuti l-persuni għax illum tistaqsini fuq persona, għada tista' tistaqsini fuq persona oħra mill-partit sfortunatament telqu numru kbir ta' persuni u rridu nindirizzaw il dawn in-numru ta' persuni. Min, min jolqot dawk il-boks tik all the boxes se jsib il-bib tal-partit miftuħ. Mela mhux ħanisa sik persuna, l-aħħar mistoqsija li tikkonċerna li jekk personali. Inti wieħed mill-li il-mina Malta Bħala kaptar partijt kullest li ta' għamil paslure ki rizulta li di mish fattibli, kem lat finanzjari kifu koll millat ambientali. Bla dubju ta' xejn, dejja il-pozizjoni tijej, ma' mux l għamil lebda lura, ġifir sen kun għet insaxħax il-pozizjoni li dejja kelli Sam il-bidu net, ma' bidu għawċi għet tejdi loħis din tista' massiħ wara kollox. bux bil-fors, iġifir, jina aħna dejjem ednan nka bħala u meta proponeta jien way fil-2010-2011, il-pozizjoni kienet dejjem ċara. Nemmen il Fil-fjeta tal partiti mlew l-obrasom id-dittista s-sir. Uħassir, għasi partiti kemm il labor u kemm il-Nazjonalista. Kemm il-Partit u kemm il-Partit Laburista. Kienu għet juqodu fuq l-istudji preliminari. L-istudji preliminari company, abda Malte, <coughs> Malte, ma li saru min kompanija, mux imqabda mill-Gvern Malti, ma mill-Kommissjoni Ewropeja. U rew li jifattibli. Ovvjament, ridu jisiru izjed studji. U l-izbal li għamel il-Gvern Laburista kien, li xela erba snin u ma sar pratikament xejn. Inti naħseb l-mina tajba ambientalment, ma mxaj nisiru jikbar ta' fija l-għadit ambientali kolla kontri, għax l-għadit l-għadit permanenti per ta' mina taħt il-wit taħt il l-bahar, ikolla l-inqas impatt ambientali mill links koll l-oħra proposti mu jekk tieħseb bla l-additamentali e ma nil fu fu d-diskussjoni henninek Dr. Schneider, niegħassek għar-risposta tiegħek ina parma update waħda ħamna poka wkoll ħat na però sa u tesserati l-ifrah minn l-aħar ed dal proċess <laughs> elettorali. <laughs>